seri nara usa e ci plesem contento sbia ma ne tu no fili compagnia sezione ata Raymond Malia o Tony Busottil mi bel valetta e salinista Venezia e realizzau li ma stau ci salvau li il paese o mellara do io horju la o costumi o io componu la o musica vi ci organizzau o io horju flawa oggetti li stau sa vi ci organizzau la al carnival fu l'art bel kbir di l'ahbar waslet fu dnejn ettuno minn għan maqat jitlef zmin nettuno għafza li l-kreaturi kolla tal-bahar biex fl-imkien jgħatu merħba l-popli ta' Venezia u fl-imkien jisnu jitċelebraw fil-jim tal-karnival. Kontent u zbieħ ma' nettuni fil-qieħ. Kompanija fuq karru minn sezzjoni A ta' Raymond Malia u Tony Busuttil mill-Belt. Ekk il-kumpanija bħalissa qiegħda tieħu posta propju sabiex tibda tagħti ż-żifna tagħha. Hawnhekk fuq l-iskrim tagħkom qegħdin naraw il dan it-tifel x'kejken illi għalkemm donnu binas, però jista' jagħti kompli wkoll jiddeverti. Bħalissa nibqgħu insegwu dal-ispettaklu hawnhekk, in-nies ovvjament baqgħet hawnhekk il-ħin kollu issegwi b'attenzjoni. Wieħed ma jistax ma jerġax jgħid illi jinnota n-numru kbir turisti illi jinsabu għaw fosna l-lum biex għawdu maħna dan il-karnival. Illi wieħed jittama li jissa li wasalna propju fl-axħar zifna biex najtek u t-temp baqa almenu ma jħarnix tal-axħar. Naraw mbagħad l-isfilata tal-karnival li tkun waslet biex titħol ukoll hawnhekk ħalli tpaxxi il dawn in-nies kollha li hawn. Hekk il-kumpanija lesta issa biex tagħti bidu għall-axħar zifna li għandna li. Kumpanija ta' Raymond Malia u Tony Busuttil, Belt Valletta. Thank you.
Ċabċi pa' u koll misħuqqa li l-din il-kumpanija li u koll wasta biex it-tem propju d-danza taħħa. Waqt li